Il-Deputat President tal-Kamra Negozji Żaru Medji Filip Fenek tenna li waqt li l-industrija turistika f'pajjiżna tiddependi minn taħlita ta' setturi u faxex ta' età, l-avveniment il-kbar u oħrajn immirati lejn iż-żgħażagħ huma kruċjali wkoll għall-ekonomija ta' pajjiżna, mhux l-inqas bħalissa fejn nesperjenzaw l-ogħla numri li jażlu li jżuruna. B'reazzjoni għal dikjarazzjoni qabel minn Tony Zara, President tal-Assoċjazzjoni għall-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA, li qal li l-lukandi ta' ħames tilel mhux jirreġistraw l-istess bookings bħal oħrajn bi klassifikazzjoni iżgħar. Fenek qal il-parti tal-kunċerti fl-industrija kollha tieħu biss ma' siġġimat mis-sena kollha fis-sajf. Iżda trendi ħafna wkoll fi dħul ekonomiku nazzjonali. U ġab eżempju bil-Festival Glitch li jingħad li se jattira mal-14,000 żagħżugħ minn barra li mistennija jħallu mal-15 miljun fl-ekonomija weħidhom. Fenek tenna li għalkemm dawn mhumiex meqjusin bħala turisti tal-lukandi ħames tilel, il-kontribut li qed jagħtu fl-ekonomija l-kunċerti f'pajjiżna huwa estremament sostanzjali wkoll. Għall-argument li l-lukandi tal-Uswed jirrapportaw inqas konkurrenza jew li s-suq lokali baqa' mevolvix, Fenek semma kif illum l-industrija għandha taħlita vasta u l-isfida hi kif se jiġu maniġġjati bl-aħjar mod. U saħaq ukoll il-lukandi ta' ħames tilel illum qed jilħqu l-aktar bookings tagħhom ukoll fix-xhur tax-xitwa, aktar milli fis-sajf. Xi ħaġa li sa ftit ta' snin ilu lanqas biskerna turizmu f'dawk deskritti bħala shoulder months, tant li l-lukandi kienu jfallu jew jalqu għal numru ta' xhur biex jagħmlu l-manutenzjoni jew jirrinnovaw.